Naxxarin b'opinjonijiet u twemmin differenti naqdu flimkien biex jippreżentaw għotja lill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund f'okkażjoni li ssir kull sena qabel il-festa tan-Naxxar. Kienu bosta qdiet minn diversi oqsma li naqdu flimkien għal din l-inizjattiva minn każini politiċi għal dawk tal-banda kif ukoll bis-sem ta' negozji mill-lokalità. Din is-sena kien imiss li din l-attività ssir fiċ-Ċentru Laburista. Il-President tal-Kumitat Laburista fin-Naxxar, Dominic Kirkop, spjega kif din l-attività ta' solidarjetà ma' ħaddieħor issir ġimgħa qabel il-festa ta' Marija Bambina. Hija attività li tmur wara l-Community Chest Fund, attività li tgħaqqad il-poplu tan-Naxxar u ssir dejjem għal dawn iż-żminijiet tal-fest il-ħadd qabel il-festa ta' Marija Bambina. Il-President ta' Malta, George Vella, naqat mal-komunità naxxarija l-ħadd filgħodu u laqa b'entużjażmu id-donazzjonijiet miġbura. Huwa qal kif dan huwa eżempju ċar ta' kif isseħħ l-għaqda nazzjonali fejn bħala ċittadini immorru lil mid-differenzi ta' bejnietna u nirrispettaw lil xulxin. Huwa ħeġġeġ bliet u rħula oħra biex ikunu ispirati minn din l-inizjattiva u jressqu liċ-ċittadini flimkien. Għalija jagħmel ħafna kuraġġ u nħeġġeġ li ħafna kunsilli oħra jagħmlu l-istess bħalma jagħmel kunsill tan-Naxxar ħalli ikun hemm onestament mhux biex niġbru l-flus, importanti li niġbru l-flus, imma narġa' ngħid biex iservi ta' messaġġ ta' għaqda fil-lokalitajiet tagħna.